F'temp sabiħ fl-aħrax tal-mellieħa l-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti organizzat għatta kompetizzjonijiet tal-klib li jittieħdu għal-kaċċa fejn ġurija Taljana evalwat il-ħidma tal-klib flimkien mal-kaċċaturi f'kategoriji differenti. Madwar 50 kaċċaturi pparteċipaw biħġarhom din is-sena. Il-President tal-FKNK, Lukas Mikallef, kellimna dwar il-parteċipazzjoni tal-kaċċaturi u dawk dilettanti tal-klib f'din l-edizzjoni. Dina hija propju s-sitta edizzjoni ta' kompetizzjoni sawnitu nazzjonali li qed issir għall-klib tal-kaċċa, dik li bl-Ingliż ngħidulha field trial. Naddattaw regoli internazzjonali. Dan huwa l-kelb tal-kaċċa ta' Malta, razza pura u unika għall-Gżejjer tagħna. Tkellimna ma' Lino Farrugia, il-kap eżekuttiv tal-FKNK, dwar ir-razzezz ta' klieb differenti li jittieħdu għal-kaċċa f'pajjiżna. Illum hawn ħafna klieb diversi li huma wkoll jintużaw għal-kaċċa. Fosthom insibu setters, dawk li jitbaxxew malli semgħu it-tir, il-pointers, speċjalment German pointer, English pointer, u razzezz oħra, l-spaniels li jitlu iduru ħafna u dal-affarijiet, ġifieri saru popolari ħafna wkoll għal Malta. Iltqajna wkoll mal-ġurnalisti internazzjonali ta' Sky li matul is-snin tellaqat ta' dokumentarji dwar il-kaċċa minn pajjiżi differenti. It's very important for the hunters, Maltese hunters, to have this kind of event when a lot of people come and show their dogs and stay all together in a very wonderful island with good weather and in the spirit of a friendly